Mhux kull ma jsir fl-apert u fil-miftuħ. Jien qed nimxi mal-kuxjenza u dak li nħoss li għandi nagħmel fil-kuxjenza qed nagħmlu. Kliem il-President ta' Malta George Vella f'kummenti mal-ġurnalisti meta kien mistoqsi jekk hu għandux jerfa' responsabbiltà wara l-konklużjonijiet tar-rapport tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Jiena qed nagħmel id-doveri tiegħi bil-kuxjenza kollha, mhux kollox isir fl-apert u fil-miftuħ, okay? U dak li nħoss fil-kuxjenza li għandi nagħmel qed nagħmlu quddiem Alla u b'responsabbiltà. Iktar minn hekk ma nistax ngħidlek. Il-bord ta' 3 imħalfin ikkonkluda li l-Istat għandu jerfa' responsabbiltà hekk kif in-nuqqas ta' azzjoni mill-Gvern tal-Ġurnata ħoloq klima fejn il-ħajja tal-ġurnalista kienet f'periklu u min rid joqtolha kien konfidenti li seta' jiżgiċċa mill-ġustizzja. Il-President attwali dak iż-żmien kien Ministru fil-Kabinett ta' Joseph Muscat. Mistoqsi jekk jaħsibx li l-Gvern għandu jmur lil hinn minn apoloġija, George Vella fakkar li l-President bl-ebda mod ma jista' jindaħal fl-operat tal-Eżekuttiv, jiġifieri il-Gvern tal-Ġurnata. Saqsu lill-Eżekuttiv dak affarijiet tal-Gvern jien ma nimponix fuq il-Gvern u ma nobbligax il-Gvern jagħmel affarijiet x'għandu jagħmel u ma jagħmilx. George Vella nħatar President ta' Malta f'April tal-2019. Skont il-Kostituzzjoni, il-Kap tal-Istat Malti iservi għal terminu wieħed ta' 5 snin li ma jistax jiġġedded.